Inżommu dejjem f'moħħna li l-aktar ħaġa importanti għandha tkun dik li nġibu l-ferħ veru bejnietna. Dan l-appell tal-Isqof Charles Scicluna fil-messaġġ tal-miliet mill-Presepju ħaj f'Ħallija. Scicluna sostna li l-grotta ta' Betlem tfakkarna fil-fatt li l-familja ta' Nazaret ma sabitx post, xi ħaġa li anke fil-Vanġelu turi li għalkemm Ġesu mar f'daru xorta ma ġiex milquh. Però bħalma l-grotta hi miftuħa għal kulħadd, hekk ukoll li l-Knisja tilqa' fih ħdana lil kulħadd. Fl-istess waqt appella biex l-insara kollha jersqu lejn is-sagramenti tal-qrar u tqarbin sabiex jilqgħu lil mulej f'qalbhom. L-Isqof Scicluna fisser x'inhi l-imħabba ta' Ġesu għalina. L-imħabba tiegħu hija proposta libera li ma tkissirx lanqas ir-risposta tiegħi. X'risposta se nagħtuh il-mulej f'dan il-miliet? Scicluna fakkar fil-waqfien mill-ġlied fl-1914 fi Franza f'waħda mill-akbar u l-ar gwerer tal-istorja. Żerrija li llum mit-sena wara sostna li sarfet f'sinjal ta' solidarjetà u paċi. Is-soldati edewa ta' xulxin, il-Ġermaniżi kontra l-Franġiżi u l-Ingliżi, ħib minnhom fil-lejl tal-miliet mit-senilu semgħu il-xulxin ikantaw l-innijiet tal-miliet. U ftakru fil-kelma tal-anġli lir-rajja, glorja l-Alla fl-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rieda tajba. L-Isqof Scicluna fisser kif il-qagħda mwera f'diversi pajjiżi tad-dinja tpoġġi lil ħafna vittmi ta' persekuzzjoni u gwerer. Fisser kif dan kollu iġib sens ta' swit il-qalb, iżda dan m'għandux jaqtalna qalbna. Anzi, għandu jġenna nistaqsu lil nfusna x'qegħdin nagħmlu biex nilqgħu lil xulxin, biex ikollna soċjetà ta' tolleranza, soċjetà ta' solidarjetà, soċjetà ta' veru ħniena u paċi.